Il-Festival Internazzjonali tal-Logħob tan-Nar għal din is-sena se jerġa' jittella fuq 3 serati bl-ewwel waħda seddawa l-ismewwiet fuq il-Gżira ta' Tlet Għoljiet. Il-ftuħ ta' 17-il edizzjoni tal-Festival Internazzjonali tal-Logħob tan-Nar bit-tema fejn in-nar u l-kultura jiltaqgħu flimkien se jsir f'Għawdex is-Sibt fil-21 ta' April bis-semm tal-Kamra tan-Nar tal-Phoenix Fireworks mir-Renju Unit u Rozzi Fireworks mill-Istati Uniti. Il-Ministru għal Għawdex Justine Caruana qalet li din hija opportunità oħra sabiex aktar turisti jżuru lil Għawdex. Aħna qed nimmiraw li kull xahar ikollna main highlight u bil-Festival tal-Fireworks ser ikollna żewġ kumpaniji internazzjonali, kumpanija Ingliża u kumpanija Amerikana, u allura da ħajjat it-tinġ internazzjonali għad-dilettanti tan-nar mhux biss lokali imma wkoll anke dawk barranin illi minħabba dawn iż-żewġ kumpaniji ħejġu jżuruna. It-tieni spettaklu jissokta fis-27 ta' April f'Marsa Xlokk bis-semm tal-Pirotekniċi Taljani u l-Kamra tan-Nar ta' Santa Marija minn Ħalaxaq. L-ispettaklu se jkun imżewwaq bil-festa tradizzjonali Maltija fosthom bis-semm tal-banda dedikata lil Madonna ta' Pompej. Il-qofol se jintlaħaq fl-appuntament annwali fil-Port il-Kbir fil-lejl ta' 30 ta' April. Hemmhekk se jittella l-akbar spettaklu tan-nar sinkronizzat ma' kant u mużika orkestrali miktuba apposta għall-okkażjoni u kantanti li se jkunu qegħdin iddoqqu b'mod live. Il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi qal li l-Festival Internazzjonali għall-Logħob tan-Nar huwa attività oħra li tiġbed lejha turisti waqt li jkunu qalb tagħla f'Malta. Bil-Ministru Konrad Mizzi qal li l-impenn tiegħu huwa li jittellgħu aktar attivitajiet għal nies ta' kull età. Qed nassiguraw aħna li konna events mimlin għall-familja kollha, għandna events tajbin ħafna diġà għaż-żgħażagħ u se nkomplu nibnu fuqhom, events tajbin għall-familja bħal Fireworks Festival u għandna nuqqas ukoll li rridu nimlew ukoll u nindirizzaw f'dak li għandha x'jaqsam ma' events tat-tfal. U fix-xhur li ġejjin se jkunu qed inħabbru numru ta' inizjattivi ġodda. Il-commitment tagħna għall Fireworks Festival huwa commitment għall poplu Malti Wawċi, huwa commitment għall Belt Valletta bħala Valletta 18, huwa commitment ukoll lejn Għawdex u lejn is-Sawt ta' Malta permezz ta' Marsa Xlokk. Il-festival se jikkumplimenta l-fatt li pajjiżna għandu t-titlu tal-Belt Kapitali Ewropea għall-Kultura bil-Logħob tan-Nar u l-imħabba tal-Maltin lejhom huma parti importanti mill-kultura Maltija.